Inselmilkom. Illum it-tnejn 11 ta' April nilqakom għal-qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta. Illum, hekk kif bdejna l-mixja l-passjoni u l-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu Kristu, nitolbu lil Mulej sabiex f'dawn il-ġranet insiru nafu iżjed u li bwiċċna minn quddiem nitolbu ħnina, maħfra u l-grazzja li nkunu miegħu. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Din il-ġimgħa imqazza jew nitolbu l-grazzja li aħna nifhmu kemm tassew iħobbna l-Mulej li jaħfrilna dejjem. Il-Papa iħobb jirrepetija din, reġ repetija wkoll il-bieraħ fi Pjazza San Pietru. Alla qatt ma jgħajja jaħfirlek, kultant aħna nejjew nitolbuh maħfra. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nitolbu l-grazzja li f'din il-ġimgħa nitalmu xi ġifieri tħobb tassew. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. Ħares lejna u Alla li jista' kollox, ara kemm nonqsu fost tanti ġrib ta' bnedmin dgħajfa li aħna. U għamel li nieħdu r-ruħ għall-merti tal-passjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Qari miktib ta' Profeta Iżajija. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qed l-Ispiritu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjatx, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazezz. Qasba mġenġla ma jiksiriex, mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħejjiex, ma jitfarrakx
sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-Mulej li ħalaq u firex is-smewwiet u l-medda tal-art bil-frott u ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien, il-Mulej, sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawla l-ġnus, biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lill-ilsiera mill-ħabs u l-dawk li hemm fidlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-Mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, flimkien dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża? Il-Mulej u l-ken tiegħi, quddiem min għandi nitwerwer, flimkien il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-edewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu flimkien il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk l-eżerċitu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija flimkien il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara it-tjiba tal-Mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-Mulej żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-Mulej flimkien il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. 6 jiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla, Marta bdiet isservi, waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur, tiswa ħafna, u dilket biha riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxutta tomlu b'xara u d-dar imtliet bir-riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li kien se jitradih qal: din il-fwieħa għax ma nbigħatx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma għax kien ħalliel, u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħallija, din il-fwieħa kienet refeta l-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lut saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna minn Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-Mulej. F'dan il-jum għażiż tal-ġimgħa mqazza, l-ewwel jum wara ħadd il-palm, naraw ix-xena tad-dilka ta' Ġesu u stess jgħid
li din hija tħejjija għad-difna tiegħu. Il-fwiħa li tintuża hija prezzjuża ħafna. 300 dinar kienu il-paga ta' 300 jum, 10 xhur paga. U għalhekk Ġuda kważi jiskandalizza ruħu bil-prezzoli li tħallas għal din il-fwiħa li waħda minn ħut Lazzru tuża biex tidlek il-mulej. Tuża xuxita biex tixxotta din id-dilka. Hemm nota li nixtieq naħsbu ftit fuqha. Il-Vanġelu jgħidilna id-dar kollha imtliet bil-fwiħa. Aħna nibdew nippreparaw biex nagħmlu tifkira solenni ta' tbatija ħarxa li għadda minna l-mulej minħabba dnubietna. Ejjew nkunu aħna din il-fwiħa ta' mħabba, ta' devozzjoni, ta' lealtà, ta' ndima li tfarraġġ bħal dilka qaddisa il-qalb tal-mulej. Kemm tkun ħaġa sabiħa li d-djar tagħna, il-knejjes tagħna ikunu mimlija b'din il-fwiħa qaddisa li mhux biss tmiss is-sens tax-xam tagħna imma tinfet il-qalb tagħna. Aħna llum niltaqgħu fis-sitta ta' filgħaxija għal pellegrinaġġ li joħroġ minn din il-Knisja għażiża magħrufa bħala ta' Ġesu. L-om u bina. Aħna soltu nagħmlu pellegrinaġġ Marija Addolorata. Illum il-pellegrinaġġ ukoll ikun biex bi għażiża tal-kurċifiss mirakolus ta' Ġesu. U nixtieq nistieden il-poplu Malti biex aħna nitolbu ħafna għalina, għas-soċjetà tagħna, imma nixtieq nagħmlu intenzjoni partikolari għall-Ukrajina. Kuljum nisimgħu bistejjer taqsim il-qalb. U wieħed jgħid imma għaliex din il-kefrija propju f'dan is-seklu. Donna ma tallimna xejn mit-traġedji kbar li għaddejna minnhom aħna fl-Ewropa fis-seklu 20. Nisimgħu l-missirietna jirrakkontawlna tbatija ta' żmien it-tieni gwerra dinjija li laqtet il-Malta b'mod l-iżjed aħrax. 80 sena ilu missirietna irċivew rikonoxximent bil-George Cross ta' tbatija kollha li għaddew minna tal-qlubija ta' min iddefenda l-integrità tal-Gżejjer tagħna. U 80 sena wara fl-Ewropa donna qegħdin naraw l-istess xeni ta' distruzzjoni, ta' mwiet. Għalhekk nitolbu fil-perrigrinaġġ tal-lejl imma anke f'din l-Ewkaristija biex jieqaf kull tentattiv iblaħ u kiefer li wieħed jaħkem il-ieħor. Li poplu jumilja joqtol ixejjen poplu ieħor. U minnu huwa li ma raġuni. Imma f'din il-ġimgħa imqazza ejjew nitolbu biex aħna nersqu lejn Ġesu b'dik l-istess gratitudni u devozzjoni li wrew l-aħwa ta' Lazzru. Il-Vanġelu llum jgħidilna li l-Lut marru mhux biss jaraw il-Ġesu dik li qajjem lil Lazzru mill-mewt, imma xtaq jaraw ukoll lil Lazzru stess. Tantu hekk li minnhom il-kapiet qalu aħjar inneħħuhom it-tnejn
lil Ġesu u anke lil Lażru. Inneħħu mid-dinja l-evidenza tal-qawwa ta' Ġesu li jista' jgħaddina mill-mewt għal-ħajja, mid-dlama għad-dawl. U ta' min nistaqsu lilna nfusna? Min jiltaqa' magħna? Jiltaqa' ma' xhieda ħajja tal-qawwa ta' Ġesu? Xi fwieħa nwasslu aħna fejn qegħdin? Għax il-fwieħa vera li tmiss il-qalb hija dik tal-maħfra, tal-rikonċiljazzjoni, tal-umiltà, ta' min jifhem li aħna dgħajfa ħafna bħalma tajt it-talba sabiħa ta' dan il-jum qaddis. Bnedmin dgħajfa li aħna. U kemm qawwija t-talba li tagħmel il-Knisja biex aħna għall-merti tal-passjoni ta' Ġesu Kristu nieħdu r-ruħ. Bara kollox din it-talba tagħna din il-ġimgħa mqazza. U aħna nakkompanjaw iġbija għażiża ta' Marija Addolorata u ta' Ġesu imsallab il-lejla u f'tant parroċċi oħra, ejjew nitolbu din il-grazzja li nieħdu r-ruħ għal-merti tal-passjoni ta' Ġesu Kristu. Nadorawk o Ġesu nberkuk. Bl-interċessjoni ta' Sitna Marija Addolorata, ejjew nitolbu għal-pajjiżna biex il-barka ta' żjara tal-Papa fostna tmiss il-qlub tagħna u żerrija ta' mħabba u maħfra li żera s-suċċessur ta' Pietru fostna tikber, tissaqqa bil-ħnina talla u tagħmel il-frott. Nitolbu għall-Ukrajina, dan il-pajjiż li għaddej minn martirju kbir, minn kalvarju jiebes, għal miljuni li tilfu d-dar, ix-xogħol, it-tama tal-futur, għal tant soldati miż-żewġ naħat maqtula fiż-żożija tagħhom. U inti mulej nistaqsu kien għaliex dil-bluha dil-kefrija ta' bniedem għal bniedem. Nitolbuk mulej tmiss il-qlub ta' min għandu l-poter iwaqqaf din il-qerda kollha. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Sitna Marija Addolorata nitolbu għal-morda kollha tagħna, għal dawk li għaddejjin minn mument ta' ansjetà jew isofru minn mart mentali, għal qraba tagħhom li għaddejjin minn żmien diffiċli ħafna. Biex int mulej tatina faraġġ, kuraġġ u fejqan nitolbu. Nitolbuk għal ħutna il-mejtin kollha biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik, lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn is-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek. Int fil-ħnina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Għamel li bih naqilgħu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. U Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabarawn u sawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll u lidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-għażiż li waħdu l-ġust talilu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idej fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li tjagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs, ratt il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerred fuq is-salib, ħal kalċi mimli-nbit. Reġa' ratt il-ħajr taħ lill-ħbieb u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġġija tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin, fit-tjieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħnina
lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li naqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton. Għajna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apposti ma' San Franġisk, mal-Beatu Nazju Falzon u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li għajx għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Żur mulej lill-poplu tiegħek, żomm dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek lil qlubna ikkonsagrati bil-misteri qaddisa u għajna nħarsu fina l-mezzi tas-salvazzjoni li int fil-ħnina tiegħek oġbok tatina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum, infakkarkom li l-lejla l-Arċisqof Xikluna se jmexxi l-pellegrinaġġ nazzjonali bl-istatwa devota tad-Duluri u l-Kurċifiss Mirakolus ta' Ġesu li jibda fis-6 ta' filgħaxija mill-Knisja ta' Ġesu fil-Belt. L-Arċidjoċeżi ta' Malta tħeġġeġ lill-insara sabiex matul il-ġimgħa mqazza jattendu jipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Tridu tal-Għid permezz tax-xandiriet li se jixxandru wkoll fuq TVM, Knisja.mt u newsbook.com.mt. Nawguralkom il-ġimgħa tajba. Insellmilkom.
Nofru dan ir-rużarju għal kull min għaddej minn xi tbatija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkoronat korona tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna nieku nolfqu f'dan għall-wiet ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina ordana turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija l-opalina qaddisom Malla skont il-fema tal-Papa u għall-bżonnijiet tiegħu
Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja talla, muxebba, it-tama, li żjed safja, li żjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-pariri tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka tar-rab tal-ġdida, bib tas-sema, kewkba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, faraġ tal-migranti, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnista minna l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, itlob għalina qaddisom Alla, nitolbu. Għati l-inna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha,
Mie Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, San Sebastian Martri, San Turrokku, San Paul Missirna, San Publio, San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, San Franġisk, Santa Chiara, intom qaddisin protetturi tagħna nitolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.